Int kemm ilek fil-Partit Laburista? Dak iż-żmien u mill-15. Jiena Mill-15 biex nibdija mill-bidu l-istorja, ġifieri kien hemm xi ħadd mill-Gżira, one fine day, għall-isma' qal inti għadek interessa tal-Kunsill, qed m'hemmx darba kont. Qatt matlu hekk dan ma darba rani meeting tal-Labor u daħħalha f'rasu. Għalli għax kellimt il-Muscat bejk, għalli ridek, Tlu xo tagħmel il-pjan tiegħu kien li nitlaq. Li titlaq? Ngħix barra. Sewa. Xej, x'kien iżomni dak iż-żmien, għaj mi rrid nitlaq. Għax tajt qalbek ukoll ġifieri. Rispondi. Le, ekku. I mean, kif naqbad ngħidha, il-pajjiż inħobbu ħankun onest. Però ma bdewx jogħġbuni l-affarijiet kif bdew isiru. I mean, dal-bini sfrenat, kont ngħid it-tfal tiegħi jridhom hawn jien. Sewa. U meta tara barra jien naf f'pajjiżi oħra kemm tgħix iktar bil-kwiet u x'naf jien, dal-ġen anki toħroġ barra karozzi tpaqpi u da. Fimt? Fejn tmur m'għandekx daqshekk taf kif. Dak iż-żmien kont naħsibha. U mort niftakar il-kwartier l-ewwel darba li dħalt. Ġdaqt ngħidu. 2015 l-ewwel darba li dħalt fil-kwartier tal-Labor. Kont tesserat? Le. Ma kontx tesserat, so. Le, xejn qed ngħidlek, zero. Political virgin. Xej, pero dejjem votajt Labor, dik il-verità. U mort insomma tqajt ma' Sur Mario Fava, u daqbad l-iskrin dawru hekk, li jaqra. Ġożem ibgħat għal daw konvinċi kontesta. Għatlu x'għamlu li. I mean, I wasn't prepared for it, taf kif. Għatlu mala jridni nanfu għatlu senjalu namluha. Uħriġt ġifieri. U niftakar. Ħassejtek obbligat għax il-mexxejx ta'ek? Mhux obbligat, jasni kelli bżonn dik il-push, kont il-Muscat kont nammiraħ fil-verità. I mean, anki jitkellem kien joġobni, kif taqbad tajt. Bħala leader kien joġobni. X'kellu li kien joġbok? Il-mod kif kien jitkellem, naħseb il-messaġġ kif kien jiddeliverja, qatt ma kont kellimtu, ġifieri ma kellix di relazzjoni miegħu li nista' nara ċerti affarijiet oħra, però kif kien jitkellem kien jogħġobni. I mean, kontrasti mal-leaders ta' qabel. Kont naraħ kapaċi jikkomunika. I mean. Naħseb l-ikbar preġu li kellu Muscat li kien kapaċi jikkomunika anke man-nazzjonalisti. 100% kieku ma ġibx maġġoranzija enormi hekk.